It-tneħħija tar-restrizzjonijiet għandha tkun gradwali jekk il-gvernijiet jieħdu azzjoni prematura jaf ikollna żidiet fil-każi ta' COVID-19 hija din it-twissija ċara li qed tagħmel l-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa wara li bosta pajjiżi diġà irħew xi ftit mir-restrizzjonijiet u l-lockdowns li kienu imposti minħabba l-pandemija. Spanja kien wieħed mill-pajjiżi li reħa xi ftit mill-miżuri iżda f'ġurnata l-Ispanjoli esperjenzaw aktar fatalitajiet 430 vittma li mietu bil-COVID-19. Fl-Italja l-Prim Ministru Giuseppe Conte qed jgħid illi jkun irresponsabbli li jiftħu kollox qisu ġejna n-normal u għalhekk il-ftuħ tal-ħwienet u l-intrapriżi għandu jsir pass pass. Matul din il-ġimgħa l-Gvern Taljan għandu jħabbar ser jiġri mill-4 ta' Mejju meta mistenni jintemm il-perjodu ta' lockdown. Għalkemm ħafna żoni madwar id-dinja qed jaraw il-pandemija tibda tbatti, pajjiżi oħra qed jibqgħu jesperjenzaw numru konsiderevoli ta' fatalitajiet. Il-Belġju resqin lejn iċ-ċifra ta' 6,000 vittma, fl-Olanda resqin lejn 4,000 u l-fatalitajiet fir-Renju Unit ukoll komplew jiżdiedu bin-numru ta' vittmi fl-Ingilterra biss jitla' il fuq b'800 fost biża' li l-ħaddiema fl-isptarijiet m'għandhomx biżżejjed maskri protettivi. Issa il-każijiet pożittivi madwar id-dinja kollha qabżu iż-2,500,000 persuna.